Minkejja li l-karti tal-kreditu ilhom magħna l-bosta snin, il-Maltin għadhom jażlu li jħallsu bi flus kontanti tant li 40% tan-nefqa totali ssir bil-flus. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar bejn il-GRTU u l-kumpanija Mastercard li minnu rriżulta wkoll li 37% tal-konsumaturi m'għandhomx karta ta' kreditu waqt li 15% m'għandhomx karta ta' debitu. Il-maġġoranza ta' dawn wisq probabbli li jibqgħu ma jkollhomx. Ir-rappreżentant tal-kumpanija Grant Thornton, David Gravino, saħaq li l-istħarriġ li sar ma' 550 konsumatur u 140 bejjieħ f'pajjiżna juri kif ir-reżistenza għall-użu tal-karta tal-kreditu mhux biss qed issir mill-konsumatur. Il-konsumatur Malti għadu jiddependi ħafna fuq l-użu tal-cash biex iħallas ħafna mill-purchases li jagħmel. U ħafna drabi din ġejja minn resistenza li nużaw pereżempju credit jew debit card biex inħallsu għal ammonti żgħar meta nagħmlu spejjeż żgħar. Mhijiex biss però resistenza min-naħa tal-konsumatur, għandek porzjon tal-bejja Maltin illi għadhom ma jaċċettawx payments by card. Fil-fatt 30% tal-bejja Maltin ma jaċċettawx ħlas permezz ta' karti ta' kreditu. Dan wassal sabiex 8% tal-konsumaturi ikollhom jabbandunaw ix-xirja tagħhom minħabba li ma jkollhomx flus fuqhom. Il-maġġoranza tal-bejja li ma jaċċettawx ħlas bil-karti ta' kreditu qalu li jagħmlu dan għax iġorru magħhom ħlas addizzjonali li jitnaqqas mill-qleħ tagħhom. Madankollu 53% minnhom wieġbu li ma jiskludux il-possibilità li jibdew jużaw mezzi differenti sabiex jirċievu l-ħlas tagħhom bi kreditu. Il-President tal-GRTU Paula Bela qal li bħala union li tirrappreżenta lin-negozjanti żgħar u ta' daqs medju se jaraw li edukaw lil bejja dwar il-benefiċċji li jkollhom jekk jibdew jilqgħu ħlasijiet bil-karti tal-kreditu. Meta retailer ibih ħafna iktar cash milli jbieħ bil-credit cards, għandu l-cash fidejh ukoll. Irid imur jiddepożita, qed imur fejsa jagħmlu, taf inti talaq filgħaxija, jiġifieri hemm kost ukoll. Saħaq li permezz tal-edukazzjoni u inċentivi tal-Gvern pajjiżna jista' jagħmel il-qalba sabiex il-maġġoranza tal-ħlasijiet isiru permezz tal-karti tal-kreditu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.